Sinjuri, semilkom nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Pjazza bdejna ġimgħa oħra, tieni ġimgħa ta' xahar ta' Novembru, u llum sejrin kollna programm li naħseb li tieħdu pjaċir ukoll għal fatt li mhux se nitkellmu politika, għandna diversi temi ta' interess ġenerali, iżda ħanibda b'istorja pjuttost umana li għandha wkoll element ta' talima lil kulħadd. Ġimgħa ta' ilu għat li konna għadin naraw il-Facebook telet post partikolari ta' żagħżugħ ta' 36 sena illi ġej minn familja tajba u magħrufa illi huwa wkoll vittma ta' diversi ċirkostanzi. Tul ħajtu kien għamel diversi affarijiet illi se jirrakkontalna dwarhom iktar il-qoddim, però ddeċida illi jbiddel ħajtu. Fuq dan il-post tal-Facebook li laqatni forsi mid-direzzjoni tella il-post li kien għamel bid-diskors lingwaġġ li juża fejn nistgħu naraw ukoll illi kellu xewqa li wieġeb lil dawk il-ħafna li fostna l-Maltin nafuh bħala tsek-tsik u nkella li aħna nbagħtu bil-preġudizzi. U minn dan il-post tal-Facebook wieħed seta' jara kif hemmhekk qed narawh. Kif wieġeb lingwa tiegħu lil dawk kollha li xtaqu indirettament illi għax aħna bħala Maltin, aħna nitkellmu wara dar in-nies u nitkażaw b'ħadd ieħor waqt ma naraw l-affarijiet tagħna jew inkella jekk naraw xi ħadd bil-problema ma nindaħlux għall-inqas biex nagħmlu l-ġid għalih jew li ngħinuh. Insomma, dan it-tifel jew żagħżugħ għax għandu 36 sena wara raġel pjuttost, irnexxielu jieħu rridni bidejh u għamel u qata' xewqa ta' missieru li m'għadux magħna llum, qed nitkellmu dwar l-imprenditur George Fenech illi jirriabilita ruħu. Għandi l-onur nippreżentalkom lil Franco Fenech li qed ikellimna minn Londra. Franco, nsellimlek. Franco, tisimak? Nisimak Karlu kol. Ma nistax nara lilkom, però. Tinkwetax, aħna narawk, tinkwetax. Dak importanti. Franco, dak il-post. Dak il-post itellajt ġimgħa ilu. Fejn inti rakkontajt isma' għajdu li tridu fuqi, jiena mill-lum il-qoddim, jiena bnidem differenti u ili ninbidel, imma x'waslek biex tinbidel? Karl, ħanajdlek, jiena l-ħaġa nixtieq nenfasizza li il-Facebook ma nużax bħala mezz ta' biex insir ta' popolarità, biex inkun popolari jew biex intella likes jew hekk kif ħafna nies jaħsbu, però dak huwa ovvjament dik hija kwistjoni li m'għandniex għalfejn nitlu ġo fiha. Jiena nuża l-Facebook għax nemmen ħafna li fil-21st century social media hija realtà. Hija huwa mezz li jista' jintuża b'mod responsabbli biex tgħaddi messaġġ lil min forsi hija fl-istess ċirkostanza tiegħek jew ċirkostanza differenti, però għaddej mhix tbatijiet fil-ħajja, u forsi ma jistax jesprimi ruħu ċertu mod. Jiena fost id-difetti ħafna li għandi, u għed mid-difetti li m'għandix, huwa li I'm very upfront. Dak veru. Iddeċidejt li nagħmel dan il-post. I mean, it took me 5 minutes ġifieri biex nikbu dal-post, ma mhux qatt naħseb fuq jew jinnaf nuhu suġġerimenti ma tħatti jħorwek, jiena nikteb dak li nħoss dak il-ħin. Franco, mela, biex nitlu fil-qofol ta' dak li nixtiequ niddiskutu. Inti hemmhekk ħabbaqat pubblikament jiena kont ivvizzjat bil-kokaina. Ħadd ħafna kokaina, iġġieled diversi drabi mort kemm il-darba rehabs, imma din id-darba rnexxieli. U ejjew ippruvaw, jekk titkellmu wara dari, ejjew għajdu li tridu, meta tridu ejjew ħudu testijiet, spjegali daqsxejn. X'inhu għaddej fil-ħajja tiegħek bħalissa? Mela, hemm ħafna li nixtieq ngħidlek, però ħanajdlek li żed affarijiet li huma importanti. L-ewwel ħaġa, jiena totalment ma naqbilx ma' rehabs. U ħanispjegalek għalfejn, Karl. Illum il-ġurnata rehabs have become a multi-million making business bħal muma min il-manufattura sigaretti, bħal min anyway, it's a multi-million making business. So it is not in their interest li min imur hemmhekk
jiġi rehabilitated, it's in their interest li inti tmur hemmhekk tagħmel perjodu ta' żmien, jużaw terapiji differenti, 12 steps, Scientology programs, ma nxaf nitlu fihom. U bniedem he is abstinent. Imma abstinent. Xiġifieri abstinent? Waqt li jkun hemm ma jeħux. Użajt is-sustanza waqt li jkun hemm. Li għalkemm biex inkun onest miegħek. Ħafna rehabs jitlu drogi wkoll. Però m'hemmx għalfejn nitlu f'dan il-punt. Li ġara mbagħad intqajt ma' bniedem nista' nsemmih Simon Kingi. Li għamilna ħbieb. U formed a relationship, ġifieri, u bil-mod il-mod bdejt niftaħ qalbi miegħu u beda jirrakkonta li naqra fil-passat tiegħu. Issa Simon bħala profession he is an architect and an interior designer. U ħadem ħafna ma' rock stars, ħadem ħafna ma' actors u the first thing he told me, ġifieri lili, għalli kemm ilek inti speċi ta' ivvizzjat dan il-vizzju. U jina għatlu, onestament, għatlu really, issa kważi 20 years. U spiegajtlu miex ġaddejt, ġifieri, u kollox, għalli, pero jina ġofik ma narax it-traits of a cocaine addict, fis-sens li m'intix it-tip li toħroġ tmur parties u tuża kokaina fil-weekend jew hekk. Inti tuża droga, tingħalaq ċoħamra u tieħu pjaċir waħdek. Speċi ta' it's a form of self-destruction. So he was convinced that there was other underlying issues. Issa għalek qabel nerġa' mmur fuq li għatlek qabel ma naqbilx mal-rehabs because in rehabs everybody is treated like addict like a degenerate of society. So issa jina nemmen li fil-każ tal-vizzi, ġifieri Karlet nitkellmu kull tip ta' vizzi. Sewa. Vizzi ta' drogi. Xorb, lob tal-azzard. Nisa xorb, lob tal-azzard, any sort of compulsive behavior. That is the end of the problem. Oh, unfortunately, there are other underlying issues. Issa, in my case, biex ovvjament nitkellem fuq l-esperienza tiegħek stess. L-esperienza tiegħi, wara li Simon għamel bosta riċerki u ġifieri tkellimna ma' ħafna psikjatri u ħadna opinjonijiet, we found out, ġifieri, li I was highly ADHD. Ġifieri, I have an attention deficit hyperactivity disorder. Li hija komuni fost ħafna. Hija komuni fost ħafna tfal u anke adulti. Però nixtieq nagħmel distinzjoni. L-ADHD fit-tfal mhijiex l-istess bħala l-ADHD fl-adulti. Issa, one thing that the most effective medication against ADHD hija amphetamine medication, ġifieri xi ħaġa li tispidjak. Jiġifieri inti, Iva nisimak, jiġifieri inti mingħajr ma kont taf li kellek l-ADHD, it-teħid ta' kokaina min-naħa tiegħek kienet qed tkun il-kura mingħajr ma kont taf. Però kellha il-problemi tagħha għaliex twassal għall-vizzju. Plus li twassal għal-vizzju, bla ma għadu neħbu wara subajna, twassal ukoll għal-konsekwenzi li l-użu sfrenat ta' kokaina iġib fuq bniedem. Ġifieri biex intik eżempju, psychosis, tiġi jisek bniedem miġnun. Spiega li di imma, bniedem illi kun jasal jaqqa l-vizzju, kif fil-ċirkostanza tiegħek x'waslek, x'ġelek biex tajt jiena irrid ninbidel?
x'kienet dik il-ħaġa li waslitek biex verament tinbidel wara dawk id-diversi affarijiet li għamilt għal-rehabs li fallew? L-ewwel ħaġa hemm ħafna fatturi, waħda minnhom kien naħseb l-ikbar waħda kienet li għajjejt Karl. Għajjejt, ġifieri għal-grazzja tal-Alla jiena fiżikament b'saħħti ħafna, imma ovvjament psikoloġikament kont għajjejt. Għax il-kokaina hija droga li taffettwa il-moħħ. It's a psychological addiction, not a physical addiction like heroin or alcohol. U għajjejt, u għifimni, my next step kien li ovvjament kont għan ispiċċa ġifieri, jew ġo xi sptar tal-inġine, ġo xi madhouse, jew inkella taħt l-art. Franco. Motivazzjoni, sorry Carlet, interrompi, però l-motivazzjoni kienet li I got to a crossroad. And when I got to this crossroad, sibt appoġġ kbir mill-familja tiegħi, mill-mami tiegħi Patricia, minn hija Jorgen u speċjalment mill-siju tiegħi Raymond, li they believed li there was a future for me. And if I managed to channel all the negative energy I used to use cocaine in a positive way, I could do great things in life. U dik il-fiduċa kienet l-ewwel ħaġa. Plus hekk, ma nistħix ngħid, I am still grieving the death of my father. Ġifieri għadni ma ddejtx mill-grieving process kollu tal-mowt tal-papa. Għaxin għal-papa li kien pilastru. U għandina bniedem nemmen ħafna falla u nemmen ħafna li wara d-dinja bniedem jitlaq imur il-ġenna. U naf il-papa li l-ikbar xewqa tiegħu minn hemm fuq hija li jarani ngħix ħajja tajba, ngħin il-ħadd ieħor u fil-fatt qed nuża dan ir-recovery period tiegħi bħala apparti li qed nuża bħala spazju għalija li ħajja tiegħi kompletament inbidlet u nista' nispjegalek f'liema aspetti wkoll. Meta mmur norqod fil-għaxija u nagħmel rasi fuq l-imħadda, inħossni bniedem kuntent għax naf li n-nies li ħobbuni ta' madwari with their peace of mind. Because the biggest problem of addicts is that we steal the peace of mind of our loved ones. That is the biggest problem. Franco, jiena naf kemm għaliex għalli għafirlu missierek issa xahar diħel jala kważi 3 snin issa mhux magħna. U kienet ix-xewqa kbira tiegħu illi jarak tirriabilita ruħek u nista' ngħidu li dan il-proċess li għaddejt minnu servit issa mhux biss tagħtih il-memorja tagħtih ġieħ għall-memorja tiegħu li tkellmu għal dawk li forsi ma qabduhx il-programm tal-bidunet. Il-papa tiegħek huwa jew kien George Fenech, l-imprenditur magħruf bħala il-kap eżekuttiv jew direttur maniġerjali tal-Grupp Tumas, bniedem illi kien il-moħħ wara il-proġett tal-Hilton u Porto Maso, però kienet ix-xewqa kbira tiegħu illi jara illi inti ikollok il-futur li jixraqlek, bħal jixraq lil kull żagħżugħ, kull persuna li hawn li għall-inqas tibda bid-dinjità tiegħek illi tkun kapaċi taraf x'inhu tajjeb u l-ħażin. Fil-konklużjoni, xtaqt illi titkellem fuq dan. Inti rajt ħafna fil-ħajja tiegħek. Sfortunatament f'pajjiż żgħir bħal tagħna jeżistu l-preġudizzi. Il-Maltin donnom jħobbu jitfaw it-tikketta int min int basta ninparla wara darek għaliex dak huwa donnu delizzju passatemp nazzjonali. Xtaqtek twieġeb lil dawn kollha li huma fostna li jixtiequ għal paroli żejda li jagħmlu għall-inqas kelma lilhom isma' għodu attenti għax kull familja li hawn xi ħadd għandu problema. Fidejk u nistgħu nikkonkludu. Qed ħafna pjaċir li tajtni l-opportunità li ngħidha, għax din hija ħaġa li marbuta ma' qalbi. Din mhijiex marbuta biss ma' l-użu ta' droga jew mal-vizzi, din hija marbuta
ma' kull ħaġa li ma naqblux minn magħha aħna bħala Maltin. Ġifieri jekk aħna xi ħaġa ma naqblux magħha, irridu nippuntaw subajna. U ħafna nies li sfortunatament m'għandhomx jagħmlu u rridu jippuntaw subajhom lejn ħadd ieħor flok iħallu ħadd ieħor jgħix bil-kwiet. Jien għandi ħafna ħbieb. Għandha ħafna ħbieb li għandhom vizzju ta' drogi, għandha ħafna ħbieb li huma fl-oli ta' soċjetà, għandha ħafna ħbieb li huma gay, għandha ħafna ħbieb li huma transsexuals, għandha ħafna ħbieb li għamlu żbalji fil-ħajja, però stax nifhemni kif kulħadd jinkollu li tipponta subajh lejn ħadd ieħor jew inkella li jiġġudikaw. Għandha ħabiba pereżempju fuq Facebook, m'hemmx għalfejn noqgħod insemmi isimha għax taf għax żgur qed tarani u dan, pereżempju, ilha għaddejja ħajjitha kollha, she's a transsexual, hija ħajta kollha minn martirju ta' nies iparlaw fuqha. Issa din hija bniedma qalba tajba, ftit intqajt ma' nies daqsa, qalbhom tajba, u weġġa nara dal-affarijiet Karlina għax plas hekk apparti ġifieri billi nara dal-preġudizzi, inħoss li the way forward in Malta. Issa jiena mhux qed nitkellem politika, Karl, però nħoss li dal-aħħar snin Malta imxejna ħafna l-qudiem. And we are part of the civilized Western world. Unħoss li dawn l-affarijiet bħal razziżmu, bħal diskriminazzjoni, bħal nippuntaw subajna nitkellmu fuq in-nies, huma kollha affarijiet li bniedem irid ikun fis-sitwazzjoni biex jifhem. Franco, fil-qosor ħafna, paċenzja. Għandek eżempju ieħor tal-aħħar ġifieri. Eżempju, jekk inti tajt drug dealer, it is a wrong thing, għax bniedem qed ibih id-drogi, qed jagħmel xi ħaġa ħażina. Però tittara wkoll iċ-ċirkostanza. Jiena ngħidlek 100% għax jiena konti għad f'din ix-xena għal grazzja tal-Alla qatt ma kelli għalfejn inbih drogi, nirringrazzja l-Alla għax kont fortunat biżżejjed li ma kellix għalfejn, però tittara wkoll il-bniedem minn xi għaddej. Li ngħidlek jiena 98% min ibih id-drogi mhux biex jaqla l-flus, però biex jisostni l-vizzju. Allura il-way out mhijiex li dawn in-nies nippuntaw subajna lehom jew naraw kif ħan diskriminaw. Hija li nippruvaw nirriformawhom u ntuhom ċans. Ekku. Intuhom ċans jibdlu ħajjithom. Franco. Bnida ma jaċċettax il-ċans, then it's up to him. Dik il-kwistjoni kollha, mbagħad sta għall-persuna li jieħu deċiżjoni ħarja li jinbidel għax trittejn li kien nifsek ukoll. Mela, Franco, jiena nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek magħna, l-ħin ġerabina għaliex qed baqalna affarijiet oħra x'niddiskutu. Qabel ma nispiċċa dan ħanuri ritratt il-pubbliku għall-memorja ta' missierek hemm ritratt mid-direzzjoni biex intellawh u nselmu il-memorja tal-imprenditur George Fenech, supposti għad hemmhekk mid-direzzjoni jekk naraw hemmu inti u Huk Jürgen u l-mibki imprenditur George Fenech. Franco, grazzi ħafna lilek u l-ħin li tajtna u nassigurak li ħafna mbarra ħadu spunt minn dak li jett. L-esperjenza tiegħek hija unika. Ipa' magħna break ta' ftit sekondi u se nitkellmu dwar il-kultura ma' Albert Marshall.